Il-Partit Laburista nida l-manifest elettorali tiegħu għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Bit-tema Malta f'qalbna, il-manifest tal-Partit Laburista huwa msejjes fuq 10 prioritajiet ewlenin u jifoka fuq it-temi li l-aktar jolqtu lil Maltin u Lawċin fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Dejjem favur Malta, ekonomija b'saħħitha, Ewropa ta' opportunitajiet, deċiżjonijiet ambjentali kuraġġużi, Ewropa iktar ugwali, Ewropa ġusta. Ninvestu fil-ġenerazzjonijiet tal-lum u għada. Proattivi fl-isfida tal-immigrazzjoni. Sigurtà. Għawdex. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-preżenza tal-kandidati li se jkontestaw din l-elezzjoni fisem il-Partit Laburista, il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem fid-dettall dwar dawn l-10 punti li sejjaħ bħala prioritajiet ċari ħafna. Il-mexxej Laburista saħaq li dawk li se jirrappreżentaw lil pajjiżna fil-fora Ewropea għandhom jaraw li x-xogħol li jsir fuq livell Ewropew jikkumplimenta l-politika tal-Gvern fuq livell nazzjonali. Dan fil-waqt li jaraw li l-progress li jsir fuq livell Ewropew jimxi pari passu mal-istess direzzjoni tal-politika progressiva li qed tixpruna l-progress f'Malta. Faħħar il-ħidma tal-membri parlamentari Ewropej Laburisti fl-aħħar 5 snin li fi kliemu dejjem żammew il-polz tal-poplu u ħarsu l-interess nazzjonali. Il-Prim Ministru temm jgħid li dan huwa manifest li joffri direzzjoni ċara u jifhem l-isfidi li jaffaċċaw il-Maltin u Lawċin bi pjan konċis li jkompli jibni fuq dak li diġà sar, filwaqt li jagħti direzzjoni lil membri parlamentari Ewropej Laburisti li se jirrappreżentaw lil pajjiżna. Intant, il-Prim Ministru ppreżenta dan il-manifest sigħat biss wara li rrekordja l-ewwel dibattitu mal-kap tal-Oppożizzjoni f'din il-kampanja li se jixxandar il-ħamis fil-għaxija fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Innota li filwaqt li l-Partit Laburista għal darb'oħra qed jagħti priorità assoluta lil Għawdex, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija mar lura mill-appoġġ tiegħu għal Mina bejn iż-żewġ gżejjer. Da wara li fil-Parlament ivvota favur mozzjoni li tajt ċaru tont illi l-Mina se ssir. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.